4 persuni Malti u 3 barranin ġew arrestati wara sejba ta' ammont sostanzjali ta' droga maħsuba ħaxixa tal-kannabis. Is-sejba saret f'garax fil-Gżira u allegatament kienet maħsuba sabiex tiġi traffikata anke minħabba l-ammonti li nstabet fija. Is-sejba saret wara li l-pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga mejjuna minn dawk ta' Rapid Intervention Unit għamlu qatt ta' tfittxijiet f'garax li jinsab fi triq Ġakin Totua fl-istess lokalità. Min qudiem dan il-garax il-pulizija ssekwestrat karozza ta' BMW u kif ukoll xi vetturi oħra filwaqt li għamlet qatt ta' eżamijiet forensiċi fuqha. Membri mit-taqsima forensika tal-pulizija deru ħerġin boros ta' droga maħsuba ħaxixa minn dan il-garax. It-tfittxijiet bdew għal ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar. One News jinsab informat li dawn it-tfittxijiet għaddejjin f'diversi residenzi madwar il-pajjiż. Raġel Serb ta' 46 sena ġie arrestat mill-Pulizija Taljana f'Ragusa malli kien se jitlaq mill-port ta' Pozzallo bil-katamaran lejn Malta. Rapporti fil-medja ta' Sqallija qalu li r-raġel kien qiegħed iġorr madwar 10 kilo droga marijuana li l-valur fis-suq tagħha jammonta għal madwar 90,000 euro. Huwa ġie arrestat mill-uffiċjali tal-Gwarda di Finanzja l-ġimgħa li għaddiet. L-istess rapport qal li fl-aħħar jiem ġie arrestat ukoll żagħżugħ Ingliż kien li kien qed jipprova jdaħħal f'Malta droga kokaina u ħaxixa f'kompartament tal-karozza tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.